Kelliema jew kittieba influenti tal-lingwa jużaw diversi tekniki jew tricks tal-lingwa sabiex jagħtu kulur lil dak li jkunu qed jgħidu. Fost it-tekniki li jużaw hemm dawk figurattivi, tekniki li jgħinuna nifhmu aħjar permezz ta' figuri jew forom mistħajla. Fost dawn insemmu s-similitudni, il-metafora u l-personifikazzjoni. Tekniki li nużawhom ta' kuljum, minkejja li ħafna minna ma jkunux jafu t-termini għalihom. Nibdew mis-similitudni. Bħalma juri jisimha, permezz ta' din it-teknika nuru li xi ħaġa jsimili għal xi ħaġa oħra, b'kelmiet u frażijiet bħal donnu, qisu, bħal li kieku, jiġbaħ lil u simili għal. Din it-teknika spiss tintuża fit-taħdid ta' kuljum. Ngħidu aħna meta nużaw l-espressjoni miexi lura bħal granċ. Jew jiekol daqs ħanżir. Il-poeti u kittieba oħra wkoll jużaw is-similitudni sabiex iwasslu ġbiha b'mod effettiv. Permezz tas-similitudni, il-poetessa Lianne Ellul tqabbel il-bniedem mal-lejl fl-ewwel strofa ta' Fuq lejl. Bħal lejl int, ma tistax tridek kif tixtieq, bid-dawl jittanta mill-ventilaturi toqba. L-istess tagħmel Elizabeth Gregg hija tqabbel azzjoni moħra fil-poeżija Novembru. Nixtieq inħares lejn ħsibijieti bħalma nħares lejn rixa, titbandal bil-mod lejn l-art. Il-metafora tixbaħ lis-similitudni, iżda ma tinqedix bi kliem u frażijiet bħal donnu, qisu, bħal u l-bqija. Minflok, il-metafora tgħidilna li ħaġa hi xi ħaġa oħra. Bħal meta ngħidu dak żiemel flok dak qisu żiemel għal xi ħadd intelligenti ħafna. Figuri bħal dawn imdorrija nisimgħuhom sew, anke fuq l-aħbarijiet u fid-diskorsi politiċi. Ngħidu aħna meta ngħidu li t-turiżmu huwa magna ewlenija tal-ekonomija Maltija. Hawnhekk qed ngħidu li t-turiżmu huwa magna. Fil-poeżija Ziffa, Maria Gregganado tgħid li żwieġ huwa eruq u li l-libertà weraq li tar mar-riħ. Għażilt li nrabbi l-eruq, iżżewwiġt, rabbejt l-ulied. Ġiet Ziffa u ħasdit li l-weraq, taru mat-trab. Hemm bosta tipi differenti ta' metafora, skont it-tqabbil li jkun qed isir, ngħidu aħna is-sineddoke u l-metonimja. Permezz tas-sineddoke, parti minn oġġett tirreferi għall-oġġett sħiħ, jew bil-kontra. Pereżempju fil-poeżija Ir-rebbija ma jimpurtajiex ta' Simon Gallia, l-asafar jirreferu għal ħolqien kollu. L-epidemiji jafu jżommu mistur kollox, avolja bil-weda saffra tal-mewt ċerta, imma r-rebbija ma jimpurtajiex. Tibqa' tħajjar u l-asafar jibqgħu jiġu. Tibqa' ddawwal u l-art tiftakar kif tiġġieled. Il-metonimja wkoll hija tip ieħor ta' metafora. F'dan il-każ tintuża kelma flok kelma oħra meta ż-żewġ kelmiet ikollhom relazzjoni bejniethom. Ngħidu aħna fil-poeżija Tifla tal-poetessa Abigail Ardell Zammit, l-ilma jeħmar flok jiddemmem. Mill-ilma tleħħi l-ħmura tat-tiċrita. ċaqa oħra jgara t-tifel li żbrix tgħaddi fuq l-ilma fejn hemm it-tifla tsappab, is-salvaħuta fid-dam mill-imwiet. L-aħħar element figurattiv li se nħarsu lejh f'din ir-rokna huwa l-personifikazzjoni, tip ta' metafora li permezz tagħha ngħidu li oġġett jew annimal huwa persuna. Din it-teknika wkoll nużawha ta' spiss fit-taħdid ta' kuljum, bħal meta ngħidu li ħajt bħal bniedem huwa ċass għax mhux imżejjen sabiħ, jew meta ngħidu li annimal bħal bniedem ikellmek. Miriam Kalleja tinqeda bil-personifikazzjoni sabiex tiddeskrivi ħasira bħala għajjena, karatteristika li ġeneralment nagħtu lil persuni. Ix-xemx tinżel u titla' u inti tkun tlaqt. Riħitek saħritni Narċis. Nistrieħ fid-del tal-ħasira għajjena.
u nitbissem. Elementi figurattivi bħas similitudni u tipi differenti ta' metafori jgħinuna nikkomunikaw aħjar. Jekk inti kittieba jew kittieb, ta' min tuża aktar elementi figurattivi fil-kitbiet tiegħek? Għax bħal elementi tal-ħoss u tekniki oħra, kapaċi jagħtu l-ħajja lil dak li trid twassal. Il-lingwa hija wieħed mill-elementi li kienu, u forsi għadhom, jażlu klassi minn oħra f'Malta. Din hija premessa importanti fis-sriep reġgħu saru velenużi, ir-rumanz ta' Alex Vellagera li jistħajjel attentat ta' qtil fuq il-Prim Ministru Dom Mintoff. Il-qarrejja fil-ktieb is-sriep reġgħu saru velenużi jiltaqgħu mal-protagonista Noel li għadu kemm ġie lura Malta minn Brussell u jiltaqa' ma' ħabib antik tiegħu Richard u jibda jiffrekwenta lill-oħtu Francis u ma jkollhom ibel li jkun jismu Jamie u meta jkun qiegħed Malta, Noel jerġa' jibda iħabbat wiċċu mal-passat. Meta kien żgħir u ħoħ Simon kienu għaddew minn esperjenza kemm xejn kera peress li missierhom kellu x'jaqsam mal-komplott li joqtlu lil Mintoff. Missieru kien sparixxa u għadhom salum il-ġurnata jgħixu bir-reperkussjonijiet ta' issa. Fl-aħħar ir-romanz jispiċċa b'Noel li jieħu lil Jamie miegħu u insibuhom fid-deżert tal-Marok sejrin l-envjaġġ laqas Noel stess ma jaf fejn se jwassal. Nazzarda ngħid li l-lingwa hija protagonista bħalma hu Noel u Francis. L-ewwel xogħol Alex Vellagera juża l-lingwa biex jikkomunika magħna l-qarrejja, però l-lingwa tirrifletti s-soċjetà tagħna u l-qagħda soċjolingwistika Maltija. Naraw kif Francis tuża l-Ingliż hi u l-familja tagħha anke Jamie u li ġeneralment Noel jassoċja l-familja ta' Francis ma' tal-Pepe peress li minn taslima. Noel minn naħa l-oħra kemm ilu li ġie minn Malta qisu iktar qed ixaqleb lejn opinjonijiet xellugin, allura jippreferi juża l-Malti, però jagħmel użu wkoll mit-taħlita tal-Malti u l-Ingliż. Interessanti li meta jkun hemm l-użu tat-tieni persuna fejn ġeneralment ikun hemm dialogu jew din is-super ego tkun qiegħda tiffittaħ, ħafna drabi jintuża l-Malti qisu biex niddeskrivu s-sentimenti l-iktar interni tal-persuna dejjem tintuża dik il-lingwa materna. U naħseb barra minn hekk il-lingwa apparti milli turina din is-sitwazzjoni soċjo-lingwistika differenti, tintuża wkoll fuq strateġiji narrattivi. Naħseb li kieku Alex Vellagera mużax kemm il-Malti f'koll l-Ingliż ma kienx ikun romanz daqshekk speċjali, kien ikun romanz polizzjesk li jitkellem fuq episodju importanti mill-istorja politika Maltija. Ma naħseb l-użu tal-Malti u l-Ingliż iġib lilna konxi bħala kelliema kemm tal-Malti u kemm tal-Ingliż minn kemm aħna madwarna jittużaw dawn iż-żewġ lingwi. U ġibna aktar konxi wkoll mit-taħlit tal-lingwi dak li aħna ġili nsejħu l-Malti Ingliż jew l-Ingliż Malti li ħafna drabi qegħdin nużah b'mod aktar frekwenti. Naħseb sfida oħra u din l-iktar li nħossuha fit-traduzzjoni hija kif ħajinqaleb dan il-ktieb peress li hemm biċċa minnu huwa bl-Ingliż u liħor bil-Malti u t-tnejn naħseb għandhom funzjoni importanti li mingħajr xulxin ma jgħaddux u essenzjalment dawn jirriflettu kif inhi s-soċjetà Maltija. Sa fejn naf jien m'hemmx kotba oħra li jużaw bħal Alex Vellagera kemm il-Malti u kemm l-Ingliż għal funzjoni tiegħu biex juri klassijiet soċjali u l-ħajja normali tagħna kif inhi kkaratterizzata minn dawn il-lingwi, però Vellagera stess fil-ktieb tiegħu l-Antipodi l-aħħar sezzjoni hija kollha miktuba bl-Ingliż imma għal skopijiet differenti minn dak tas-sriep. Nino Cremona, magħruf aħjar bħala Surnin, huwa Will Tauci li ħadem qatih fl-oqsma kemm lingwistiċi kif ukoll letterarji, b'kontribut prattiku ħafna fl-għaqdiet tal-Malti u f'dipartimenti governattivi. Dr. Antonio Cremona, jew inkella Nino Cremona kif dejjem ma' fuq in-nies, kien kittieb li rabat ħajtu dejjem mar-riċerka, mat-tiftix,
dejjem bil-kawża tal-Malti. U fil-fatt rabat ukoll ismu mal-kawża tal-Malti li l-Malti, il-Sinna, dejjem jikseb il-post li jixraqlu mhux biss bħala għodda ta' komunikazzjoni soċjali u bħala mezz effikaċi fil-amministrazzjoni kemm ċivili kif ukoll ekklesjastika x'inhi, imma wkoll bħala għodda effikaċi ta' espressjoni letterarja. U fuq kollox bħala dik il-katina li taqadna fl-imkien biex toħorġilna l-identità kollettiva tagħna l-Maltin. Nino Cremona kien kittieb prolifiku. Forsi l-iktar sehem li ta' lil-Malta, l-ikbar rigal li ħalla lil pajjiżna kien fil-qasam lingwistiku. Minkejja li ma kellux dak l-isfond ta' taħriġ u ta' studju formali f'università, imma Nino kellu den u erf kbir. Fil-fatt kważi waħdu huwa fassal ir-regoli, fassal l-ortografija tal-Malti fuq alfabet li huwa prattiku, huwa etimoloġiku u fl-istess ħin huwa fonetiku, kien kważi daħal għal dax-xogħol kollu waħdu. U il-manwal li kienet ħarġet l-Għaqda tal-Malti fl-1924 kien kollu kważi t-tarbija tiegħu, faslu huwa waħdu. U hekk seta' jagħti għodda effikaċi biex il-kittieba kien ikollhom fuq ix jaħdmu u jolli l-livell tal-Malti, mhux biss fl-amministrazzjoni tal-Gżira, fl-edukazzjoni, fil-qrati, kullum kien, imma wkoll kif għadna bħala għodda letterarja li juri li l-Malti jista' jola għal livelli filosofiċi u jinżel fil-font ukoll għal ċerti ħsibijiet profondi ta' skemm kienet tista' tola letteratura kontemporanja Ewropea. Barra li Nino kompla jespandi, speċjalment anki daħħal elementi ta' fi żmienu tal-avangwardja, speċjalment fejn kien jidħol l-element romanz tal-Malti, imma mbagħad kien hemm ukoll l-arti kreattiva f'Nino Cremona. L-ewwel qabel kollox Nino Cremona kien poeta. Ma nistax ngħidu li kien poeta primarju, imma l-poeżija tiegħu għandha wkoll id-distinzjoni tagħha. Hemm dak l-element riflessiv, l-element romantiku ta' atmosfera kibja fil-poeżija tiegħu, atmosfera ta' niket, atmosfera ta' solitudni, ta' melankonija, anki ta' ċerta misterjożità. Fil-poeżija tiegħu għamel aċċenn kbir fuq l-element semitiku, il-lessiku tiegħu fil-poeżija ixaqleb ħafna lejn is-semitiku, l-għażla tal-vokabularju fija dik il-ħruxija tal-kelma semitika li ħafna jarawha bħala riflessjoni kważi tal-ħidma tal-art tagħna. Għalhekk jgħidu li fil-poeżija ta' Nino Cremona hemm ukoll ħafna elementi riflessivi tal-ħajja Maltija. Imbagħad Nino Cremona kien drammaturgu. Fost id-drammi li kiteb l-iktar li jispikka huwa l-Fidwa tal-Bdiewa. Il-Fidwa tal-Bdiewa huwa meqjus bħala l-ewwel dram letterarju Malti. Huwa dram epiku pastorali, epiku għax jiġbed il-lema tiegħu mill-ġraja nazzjonali meta il-Maltin fl-era medjevali feudetarja qamu kontra ħakima tagħhom Don Consalvo Monroy u rafaw il-pis li weħidhom jifdu lil Malta għal ran ta' 30,000 fjorin. Huwa pastorali għax il-protagonisti ta' dram mhumiex ġejjin mill-klassi politika jew mill-klassi intellettwali ta' Malta, imma ġejjin min nies tal-art, mill-bdiewa u s-sajjieda li kienu huma li baqgħu nislu t-tradizzjoni tal-valuri u ta' dak ix-xejriet kollha li lilna jagħtuna l-identità kollettiva. Nino Cremona wkoll kien prosatur, imma kiteb xi novelli, kiteb daqsxejn ta' romanzett ktajjem maqtuwa, imma n-novelli tiegħu huma uħud minnhom oriġinali oħrajn huma adattamenti. Fin-novelli huwa aktarx konvenzjonali, hemm ċertu element moralista, kultant jispikkaw ukoll dawk il-waqtiet li huma qawwijin. Barra minn dan, Nino Cremona kien folkloristika, għamel riċerka kbira fil-folklor fuq elementi diversi tal-folklor tagħna, speċjalment fejn jidħol ir-riti tal-passaġġ, fejn jidħol it-terminoloġija marittima, l-opri tal-baħar u elementi oħrajn, u l-mertu tiegħu fil-folklor huwa li mhux biss għamel din ir-riċerka, imma li kien kapaċi jagħmel studju komparattiv u tella l-element romanz
ukoll fil-folklor tagħna, din kienet attitudni xjentifika ħafna, l-istess attitudni bħalma kellu fil-lingwistika. Imbagħad hemm ukoll il-proża, barra l-proża narrattiva għandu s-saġġi, għamel ħafna studji ta' biografiji, forsi l-iktar biografija importanti kienet il-biografija ta' Vassalli li fdieħ mill-isem ħażin li l-istorja kienet rabtet miegħu. Nino Cremona forsi ma tajneħx dejjem il-mertu li jistħoqlu. Baqa nfakkar f'xi ismijiet tat-toroq, għandna wkoll daqsxejn ta' monument nispera li issa jerġa' jitqiegħed floku. Biss jiena nixtieq li ssir iktar riċerka fuq Nino Cremona, speċjalment fil-kuntatti li kellu ma' studjużi ma' skolari barranin mill-Università ta' Oxford, minn Londra, dwar aspetti differenti tal-Malti. Hemmhekk għad baqa' ħafna lok fejn tista' ssir riċerka u fejn tista' turi kemm dan il-bniedem kellu attitudni progressiva ħafna minkejja li l-istudji xjentifiċi kienu għadhom fit-torbija tagħhom. Jitbaħrat kien ma' sħabu xejn bħal bleġġa, għadda jeħġeb it-triq karru beħsejjed kbar ta' magna twaħħax fil-waqt li t-tifel fl-aqwa telfa u ħeġġa tal-oba jiġri wara sieħbu qasam it-triq bajneħ magħruqa. Instemat tnewwa b'daqqa waħda l-għajta ħabbarija tal-għadu, riesa flajt u fidu minnu fieħ iċċaqlaq, nasu tajjar u rafarasu. Lemaħ l-sidu ċkejken fil-modija tal-karru bħeddet minn mewtu li l-sajjel taħt il-roti bitħu. Ir-relazzjoni bejn l-art u s-sema tmur lil mitwemmin u tbassir tat-temp u tinkludi wkoll l-osservazzjoni u t-tismija tal-asafar. Fir-rokna li jmiss, se nitkellmu ma' Mark Anthony Falzon dwar kliem Malti marbut ma' tjur. L-ismijiet tal-asafar ivarjaw, għandek varjazzjonijiet dialettali. Daw ġili jkunu pereżempju dvarja vokali waħda, jew konsonanti jew l-intonazzjoni. Però għandek varjanti iktar interessanti, iktar elaborati, l-iktar waħda li nista' naħseb li tolqotni jiena hija asfur, ħafna nies jafu x'inhu, jgħidulu daqqoqa tat-toppu. Asfur sabiħ ħafna jpassi l-iktar fir-rebbija. Daka Malta kulħadd jgħidu daqqoqa tat-toppu, ġieli jgħidulu daqqoqa biss. Għawdex pereżempju jgħidulu perniċċiera li hija kompletament differenti. Ismijiet tal-asafar ma jidirlix li hemm min għamel riċerka sostenuta fuq dal-suġġett li nista' ngħidlek bħala gut feeling li hemm taħlita fil-fatt. Hemm ħafna ismijiet li huma ta' derivazzjoni semitika. Summina, pereżempju, gamiema, badan, and so on. Però mbagħad għandek ħafna ismijiet li huma ġejjin probabbilment mill-isqalli fil-verità fil-Kastana. Naħseb Kuċċarda pereżempju hija case in point. Jiġifieri għandek daw iż-żewġ elementi, però mbagħad irridu ngħidu wkoll illi kif użat illum fil-Malti tal-lum, l-Ingliż huwa importanti ħafna fl-ismijiet tal-asafar. Għax ovvjament dina bħal f'kollox il-lingwa tinbidel ukoll f'dal-qasam. Jiġifieri l-ismijiet bl-Ingliż illum saru standard użati kemm mill-kaċċaturi u n-nassaba, kemm mill-pubbliku in ġenerali u kemm mill-birdwatchers. Ġifieri l-birdwatchers jużaw ħafna l-ismijiet bl-Ingliż u anke bil-Malti. Hawnhekk għandek ħafna kliem onomatopaiċi. Pereżempju, isem ta' asfu li jiġi f'moħħi, naħseb għandna kemm smajna wieħed bħalissa huwa Tsakak. Jgħajjat bħalissa fil-fatt. Tsakak, dan ovvjament jgħajjat hekk. Allura l-ism ismu huwa Tsakak, li huwa onomatopejku. Isem ieħor li huwa onomatopejku ħafna huwa Pespus. Isem ieħor li again għadna kemm smajna wieħed issa huwa Buċaq, għax hu jgħajjat hekk. Allura Buċaq. Ġifieri dak għandek ħafna.
Mbagħad għandek interessanti għandek il-metafori jintużaw ħafna fil-ismijiet u anka fil-movimenti tal-asafar, fil-behavior tal-asafar. Per eżempju, għaw min jgħid li ċerti asafar tal-plajja meta jkunu ħajinżlu biex joqogħdu, il-kelma li tintuża hija iqamru. Għaliex? Għax jawġu l-ġwienaħ tagħhom hekk qisu nofs qamar u jinżlu bil-mod lejn l-art. Allura qed iqammar. L-ismijiet tal-asafar bħal kważi kull aspett ieħor tal-lingwa mhumiex reġistru magħluq, għall-kuntrarju. Per eżempju, waħda mill-affarijiet interessanti li inti asafar dejjem jiġu skoperti asafar ġodda li jiġu Malta. Li jiġri f'dak il-każ huwa illi l-ornitoloġisti l-iktar fil-każ ta' Malta il-BirdLife Malta jagħtu isem lil dak l-asfur. Jiġifieri inti hemmhekk għandek il-ħolqien ta' ismijiet ġodda bil-Malti qed ngħidu xi diġà jkollu isem bl-Ingliż, imma jagħtu isem bil-Malti, jiġifieri għandek dik. Apparti minn hekk għandek ukoll żviluppi għandhom xi jaqsmu mal-kuntest. Pereżempju, minn meta bdew jiġu pubblikati kotba dak li jgħidulhom bird guides, jiġifieri gwidi biex dak li jkun jara fl-asafar in the field, ħafna kemm ornitoloġisti u anke kaċċaturi u nassaba, ikollhom xi wieħed minnhom daw. Allura bdew jaraw ismijiet tal-asafar bl-Ingliż. Allura qisu kellek parallel mal-ismijiet tal-asafar bil-Malti. Ma lista ta' ismijiet ġodda tal-asafar bl-Ingliż. Issa ma din wieħed irid iżid ukoll l-internet. Illum l-internet sar sors ħafna importanti ta' informazzjoni u n-nies li interessawhom l-asafar, ħafna mill-informazzjoni, inkluż in-nomenklatura tal-asafar qed iġibuha mill-internet. Jiġifieri le żgur illi mhux kapitlu magħluq u anzi ngħid li din hija parti eċċitanti, parti oħra eċċitanti mill-lingwa Maltija fil-fatt. L-istorja twila tar-rivista Satar ma żammitx lil dan il-magażin milli jimxi ma' żminijiet. It-tim tagħna ltaqa' ma' Chris Giordano, wieħed mill-edituri tas-Satar, sabiex jitkixxef dwar l-innovazzjoni li lin mid-dera aktar ikkolorita ta' din ir-rivista. Is-Satar beda fl-1971 kien fil-pjanijiet tal-moviment Awmin Letterarju dak iż-żmien. Kien hemm persuni prominenti fid-dinja tal-letteratura Maltija, inkluż nsemmi mqar wieħed il-mibki professur Oliver Friġġieri fost l-ewlenin. Minn hemmhekk beda joħroġ kull xahrejn fil-bidu ma kienx dejjem l-istess. Imbagħad fl-1976 is-Satar għadda f'idejn l-MUT u baqa' dejjem jikber fil-popolarità fost l-istudenti Maltin, speċjalment dawk li jħobbu l-qari u l-letteratura Maltija u dawn l-affarijiet. Fl-edizzjoni tal-ġodda tas-Satar, l-ewwel nett tajjeb ngħidu huwa wkoll kontinwazzjoni tax-xogħol tajjeb li kien isir qabel, imma fl-istess ħin hemm ċerta arja friska wkoll. Nistgħu nistennew artikli interessanti u informattivi u divertenti wkoll għaliex le, miktubin b'Malti tajjeb u fl-istess ħin anki b'disin li huwa attraenti għal ġenerazzjonijiet u d-dinja tal-lum. Kif qed ngħidu, l-internet joffri opportunitajiet kbar. Ewlenin fosthom huma pereżempju li s-Satar jista' jkun aċċessibbli miegħek il-ħin kollu. Jiġifieri inti tista' taqra anke minn fuq mobile jew tablet, mhux bil-fors iġġor il-ħarġa fiżika f'idejk u jekk insejta ma tistax taqrah. Apparti minn hekk ovvjament l-internet joffri ċerti opportunitajiet bħal l-interattività, pereżempju qed taqra dwar kantant, tista' tafas fuq il-ħolqa u jieħdok mill-ewwel fuq l-artiklu relatat miegħu fuq l-internet. Qegħdin noffru anki files audio, mela inti tista' tisma' is-silta tinqara wkoll, apparti li tara miktuba quddiemek. Opportunitajiet oħrajn bħal dawn. Is-siġra ta' Oliver, Trevor Zara. Darba
kien hemm siġra speċjali. Kont tmur tittawlilha filgħodu u ssiba mimlija l-arinġ. Is-satar dejjem kien u importanti ħafna li jibqa' jikkollabora pratikament ma' kulħadd. Jiġifieri aħna nista' ngħid nikkollaboraw ma' kull min hu interessat fil-qari, fil-Malti, fil-letteratura, fit-tfal. Nikkollaboraw ma' ħafna individwi u ma' numerużi sew l-individwi li jkunu involuti f'kull ħarġa u anke ma' diversi entitajiet, governattivi, kummerċjali u ma' x'inhuma. Ewlenin fosthom, pereżempju, fost l-entitajiet insemmi l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, illi appuntu ġib il-qoddim il-qari, tippromovi kitbiet tajbin għall-istudenti u fil-fatt tgħinna ħafna billi tuża pereżempju s-satar fil-sessjonijiet ta' qari li jkollha u anki billi tappromovih bħala qari tajjeb bil-Malti. Il-qarrejja jistgħu jikkontribwixxu b'diversi modi. L-ewwel qabel kollox l-aqwa mod huwa billi jaċċessawh mill-internet satar.org.mt u jkunu jistgħu jaqrawh minn hemmhekk. Però apparti minn hekk jistgħu jikkollaboraw ukoll billi jaddulna l-fehmiet tagħhom li aħna għalina huma importantissimi biex dejjem naraw li qegħdin nolqtu l-gosti tagħhom biex jekk hemm xi ħaġa li tista' ssir aħjar. Ovvjament issir biex nżidu l-interess u nżidu l-imħabba u l-arfin lejn il-qari u l-letteratura Maltija, anki billi jgħibatulna xi kitbiet li jistgħu jiġu pubblikati fis-satar u anki għaliex le pereżempju billi jieħdu sehem fil-kompetizzjonijiet li jkun fih. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.